Insemmilkom, illum id-distributuri tal-gas ma qasmux iċ-ċilindri bi protesta għal mod kif il-Liquigas qed tirrifjuta li jkun hemm ċilindri tal-EasyGas maċ-ċilindri tagħha fuq it-trakkijiet tad-distributuri. Il-GRTU insistiet li l-Gvern irid jassigura li ebda importatur ma jimponi deċiżjonijiet li jillimitaw l-għażla tal-konsumatur. Mill-qajjenza d-distributuri telqu bit-trakkijiet tagħhom għal quddiem Kastilja bħala protesta għal sitwazzjoni li l-GRTU tajt li ġaba il-Gvern stess. Ir-raġel instab ħati mill-ewwel qorti li tefa' l-kelb tiegħu fi skep fil-Kalkara, illum ma natax il-libertà proviżorja sakemm il-każ tiegħu jiġi deċiż fl-appell. Aktar kmieni dan ix-xahar ir-raġel ingħata sentenza ta' 9 xhur ħabs u 20,000 euro multa talli wettaħ moħqrija fuq il-kelb boxer tiegħu. Il-kelb kien miet ftit tas-sigħat wara li intefa' minn sidu fl-iskip. Fuq il-proġett ta' fil-Belt, il-Gvern diġà nefaq ma' 16 miljun euro. Dawn il-flus intefqu biex sissa tlesta 20% biss tal-proġett kollu. Kwart ta' 16 miljun euro li ntefqu marru għand il-perit ta' dan il-proġett Renzo Piano li diġà tħallas aktar minn 4 miljuni. Lista li provda l-Gvern fil-Parlament turi li għatem ħafna xogħol li għad irid jibda bħax-xogħol fuq l-istruttura tal-Parlament il-ġdid u fil-każ tal-lift għal Citygate għadu lanqas ġie konkluż it-tender. Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena saru aktar minn 160,000 ilment mal-kumpanija tal-Gvern li tuħsib il-kontijiet tad-dawru l-ilma l-Arms Limited, medja ta' 644 ilment kuljum. L-ilmenti qed jitlu fi żmien meta l-Arms nefqet 300,000 euro f'konsulenzi u kważi 3 miljun euro f'software biex toħroġ il-kontijiet. Il-qorti ordnat li l-korp tal-Pulizija jħallas aktar minn 3,000 euro tal-li saret ħsara fuq dajsa li kienet issekwestrata fil-garax tal-Pulizija. F'Awwissu tal-1997 ftit jiem qabel il-festa ta' Santa Marija, dajsa li kienet irmiġġada fil-bajja ta' Marsal Forn u li kienet fi stat tajjeb ġiet issekwestrata mill-Pulizija għaliex is-sit tagħha kienet jiffaċċja proċeduri kriminali fil-qorti. Il-qorti qalet li la darba l-oġġett kien fidejn il-Pulizija din kellha troddu lura fis-stat tajjeb. Nhar l-4 ta' Diċembru se ssir it-tielet edizzjoni tal-President's Charity for Fun. Id-data tħabbret mill-President George Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz tal-President f'Ħattart. Il-ġirja se tibda mill-Palazz ta' San Anton fil-waqt li min irid jimxija jibda minn ħdejn ir-roundabout ta' Fleur de Lis. Iż-żewġ gruppi jiltaqgħu fil-Belt Valletta. Jekk l-ewwel wild ta' William O'Keefe tkun tifla, xorta tista' tira tit-tron irjali. Dan l-iżvilupp qed iseħħ wara li r-Reġina Elisabetta bidlet l-opinjoni tagħha fuq il-kwistjoni. Hija aċċettat il-parir tal-Prim Ministru Ingliż David Cameron li jrid jemenda liġi biex l-ewwel wild ta' koppja rjali tira tit-tron anki jekk tkun ta' sess femminili u jkollha ħuta subin. Aħna nerġgħu nkunu magħkom fis-7:30 tal-lejla.